Il-patoloġisti fi ħdan id-Dipartiment tal-Lingwa u t-Taħdit tal-Kura Primarja baqgħu għaddejjin b'ħidmithom anki fil-pandemija tal-COVID-19. Mindu bdiet l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna, il-professjonisti li jaħdmu f'dan id-Dipartiment baqgħu f'kuntatt u għenu lil madwar 800 persuna fil-ġimgħa minn tfal sa adulti. Huma għamlu dan permezz ta' telefonati, emails kif ukoll b'sessjonijiet online fuq Skype u Zoom fost l-oħrajn. Barra minn hekk isiru numru ta' laqgħat fil-ġimgħa bejn il-professjonisti nfushom biex jiddiskutu l-materjal li jridu jqassmu. Materjal li jindirizza d-diffikultajiet fid-diskors u l-lingwa li persuna jista' jkollha minħabba xi diżabilità, mart jew inċident. Fost oħrajn dawk li jużaw is-servizzi ikollhom problemi biex jifhmu l-lingwa, problemi fl-artikolazzjoni, fil-fonoloġija jew fil-grammatika. Isibu diffikultà biex jiktbu u jaqraw u anki problemi biex jibilgħu l-ikel. Id-direttur ta' Allied Healthcare Services, Dr. Rita Mikallef, spjegat li l-maġġoranza tal-pazjenti huma tfal u l-ħidma ssir b'sinerġija mal-għalliema fl-iskejjel. Aħna dejjem konna naħdmu ħafna pat-teachers u mal-LSA u bqajna nagħmlu dan jiġifieri nżommu kuntatt magħhom ukoll. Ridna wkoll nigwidaw lilhom ħalli anke ċerta materjal kif dan jista' jidħol fl-andament tas-sena nkun qegħdin nagħmlu huma d-dar biex kemm jista' jkun is-sistema tibqa' fuq livell ta' multidixxiplinarju. Fil-pandemija qed jaħdmu mill-qrib ukoll mal-ġenituri. Hemm ukoll sistemi li rridu jiġu mistħarrġa kif jien se ngħaddi din l-informazzjoni lill-ġenituri. Mela hawnhekk daħal ukoll it-training u l-coaching li wieħed irid jagħmel. Dr. Mikallef irrimarkat li jekk kif inbidlet sew il-ħidma minħabba ċ-ċirkostanzi straordinarji li qed ngħixu, hemm ukoll x'wieħed jitgħallem. Kien hemm parents, numru ta' parents infatti li rrappurtaw li jitfal jikkalmaw diet hemm il-kommissar li ċerta behaviors mhumiex qed jarawhom fit-tfal u li kapaċi jaħdmu iżjed tfal id-dar. So din hija xi ħaġa li għandna isna nifhmuha tfal tagħna mhux robots, imma tfal tagħna li jkunu esposti għall ħajja naturali tal-familja huwa tagħlim fih innifsu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.